Kellu jkun jum li matulu jispikka s-silenzju mill-kontroversja tar-referendum, imma fl-10 tal-ġimgħa filgħodu f'One News daħlu diversi telefonati ta' nies li kienu urtati bix-xandira fuq Campus FM. Waqt il-programm tiegħu Father Joe Ingwanes iġġustifika is-sem tal-Knisja fil-kampanja kontra d-divorzju u kkritika l-opinjoni ta' Patri Mark Montebello. Kieku għadet sem fid-dibattitu, kien għadu qed tindaħal. Għax biex tieħu sem qed tindaħal ukoll għażi qed tagħmel ħsara. Ħer ċaralna nhar il-idejat Father Mark għax saferna fien il-filosfi suppost ikunu magħrufa għall-idejat ċari tagħhom. Evidentement Father Mark jiddefendi ħafna l-ħabsin u jagħmel sew ħafna drabi, però mhux kapaċi jiddefendi ftit. Lil dawk li qed jiġu akkużati mingħajr provi, għax jgħid assis waqt il-konfessjonarju m'hemmx provi. Il-Kummissjonarju Elettorali Ewlieni Salvo Gauci ikkonferma ma' One News li l-Moviment favur id-divorzju ressa ilment uffiċjali. Jiena nara żewġ linji. Number one, jiena għandi l-avukat tiegħi tal-Kommissjoni li allura nimxi fuq il-pariri tiegħu. U number two, jekk ikun hemm xi ħaġa ta' ksur ta' liġijiet in ġenerali fejn tidħol il-Kort tal-Pulizija, il-Kummissarju tal-Pulizija, allura dak bata xi ħaġa differenti. Ma nafx fl-idea tiegħek jekk ikunx rimedju wieħed mir-rimedji li dak qed isir merġa ikun hemm repetition tiegħu. Mistoqsi jekk jistax ikun hemm rimedju billi jxandar messaġġ illi jibbilanċja dak li ingħat minn Father Ingwanes, Salvo Gauci wieġeb hekk. Jekk inti temmen li two wrongs make one right, hija possibilità, ma jista' jkun li ma nafx jiena għadek m'iniex avukat u għandi l-avukat tiegħi li jiddefendini. Xtaqna wkoll il-verżjoni ta' tmexxija ta' Campus FM, għaldaqstant għamilna kuntatt ma' Dun Joe Borch li jmexxi dan l-istazzjon u li huwa konsulent tal-Gvern fuq ix-xandir. Hello. Hello, Father Joe Borch. Hi, Anthony David Gatt minn One News hawnhekk xtaqt nagħmellek xi mistoqsijiet u nirrekordjak għal aħbarijiet dwar il-programm ix-xandar dal fuq Campus FM, jekk ma jimpurtax. Ibgħat li għandek l-email address tiegħek, ibgħat li email u wieġbek. Father Joe Borch, naħseb tifhem ħafna iktar minni li aħna media audio-viżwali u jkollna bżonn risposta fit-telefonata. Jiena dik ir-risposta tiegħek, ibgħat li email u wieġbek. Jiġifieri inti taqbel ma taqbilx ma dak li x-xandar dal-għodu? Ibgħat li email u wieġbek. Sar bil-kunsens tiegħek? Lil Dun Joe Borch batnielu l-mistoqsijiet b'email iżda sal-bulettin tal-aħbarijiet bqajna mingħajr risposta. Issa hija responsabilità tal-Kummissjoni Elettorali sabiex jaraw jekk hemmx lok il jingħata remedju u biex jiddeċiedu jekk hemm bżonn li jittieħdu passi kriminali kontra l-persuni involuti.